Niftħu dan l-istaġun ġdid ta' Paqpaq on Test, test drive ta' modell li hemm anticipazzjoni kbira li fis-suq lokali, il-Jaguar XC. Immirat biex aħabbata ma' modelli stabiliti bħal BMW 3 Series, il-Mercedes C-Class u l-Audi A4. Biss ħanaraw il-Jaguar għandix biex tikkompeti. Difikulta kbira li fih dan is-settur huwa li qiegħed jitlef dejjem fil-popolarità għaliex in-nies qed jażlu iktar crossovers u SUVs, settur li l-Jaguar Land Rover tipparteċipa bil-kbir fih. Biss biex tipprova tippenetra dan is-settur, il-Jaguar iffokat fuq tliet areas prinċipali kif nara jien: id-dehra, il-lussu u l-performance. Kif nara jien, Ian Callum huwa d-designer tal-mument għax għamel mirakli bil-range sħiħa ta' Jaguar Cars dawn l-aħħar 10 snin u dan l-aħħar modell jirrifletti wkoll din id-design language. L-iktar fatturi li wieħed jinnotahom huma dawn il-headlamps li huma twal ħafna u dojoq, għandek il-grill li hija vertikali wieqfa kompletament u għandek il-bonnet li huwa sleek. Jekk inħarsu l-karozza mill-ġenb għandna roofline li hu baxx u mbagħad jużaw il-J-Blade daytime running lights u anke l-LED lights fuq wara biex jaċċenwaw il-wisa tal-karozza. Wieħed bil-forsi li tagħmel kompromess u biex ikollok dan l-styling tipo coupé, titlef mill-għoli, allura tagħmel hemm xejn iktar ibsa biex tidħol u toħroġ mill-karozza u titlef ukoll ftit headroom fuq ġewwa. U l-luggage boot li jesa 455 litru mhuwiex l-ikbar fis-settur. Jeżistu erba' trim levels, il-pjura l-avolja u level entry nista' nassigurawkom huwa adekwata l-maġġoranza tan-nies li jikkonsidraw din il-karozza min irid daqsxejn iktar kumdità bħal seats tal-ġilda, seats imsaħnin u daqsxejn brushed chrome fuq ġewwa, hemm il-prestige, il-portfolio hija top of the range u din li qed nipprova llum hija l-R-Sport li hija l-verżjoni aktar sportiva. Għażla mhux wiesa biss relevanti ta' magni, il-bażi hija l-Ingenium Engine 2 liter li hemm żewġ verżjonijiet petrol u żewġ verżjonijiet diesel tagħha, u mbagħad hemm it-3 liter V6. Biss il-focus tiegħi huwa primarjament fuq id-diesels li huma l-aktar relevanti. Għandek 161 brake horsepower u mbagħad il-verżjoni aktar b'saħħitha 178 brake horsepower. It-tnejn għandhom xi ħaġa interessanti. Iż-żajra għandha CO2 emissions li huma inqas minn 100 gramma li hija impressiva għal dan il-level ta' vettura. Mentri l-oħra għandha bilanċ verament interessanti ta' CO2 emissions 109, ekonomija ta' tik suppost iktar minn 60 mil bil-gallun u performance li hija impressjonanti. Fuq ġewwa tal-XC l-aċċennu huwa fuq il-lussu, biss hemm ukoll element tal-prattiċità. Fil-fatt żammew l-affarijiet verament sempliċi, għandek dan l-8-inch screen li huwa standard 10-inch option u huwa intuittiv, faċli ħafna biex tużaw u tikkontrolla l-funzjonijiet prinċipali minnu. Personalment ma kontx nordna l-XC mingħajr gearbox automatika, mhux daqstant imħabba circular gear selector, imma mħabba late speed gearbox li hija verament eċċezzjonali. Jaguar XE mibnija fuq modular structure ġdida, 75% tax-xazi huwa tal-aluminium, bilanċ huwa perfett, hija rear wheel drive u hemm l-option ta' all wheel drive. Qed insuq hija l-R-Line li jfisser il-karozza hija daqsxejn iktar baxxa, suspension iktar jibsa u roti ikbar. U xorta hija eċċezzjonali anke fit-toroq Maltin. Naħseb wara għall-maġġoranza ta' klijenti li ħajażlu l-standard setup tal-karozza. Hemmhekk ħad tkun żgur eċċezzjonali. Bla dubju l-iktar fattur li impressjonani fil-Jaguar XE l-ġdid huwa driving dynamics. Fil-fatt għandek l-steering, il-suspension, il-road holding huma eċċezzjonali, aċċelerazzjoni tajba, biss hekk kif tasal għall-kontuniera l-karozza ittik ċerta konfidenza li ftit ħassejt bħala. Apparti minn hekk imbagħad għandek driving modes li jekk tixtieq issuq daqsxejn sportiv għandek id-dynamic, hemm in-normal, hemm l-eco, u mbagħad hemm ukoll mode għat-tapposta li jekk tkun ix-xita tista' tagħżel lilu, hekk itik kontroll verament tajjeb tal-karozza anke f'sitwazzjoni daqsxejn diffiċli. Apparti li ngħatat 5,000 fil-Euro NCAP rating, il-Jaguar XE biex nuża espressjoni Ingliża brings a breath of fresh air għas-settur. U dawk minnkom li ħajkunu attirati mid-dehra tagħha u jippruvaw il-karozza jirrealizzaw ukoll li fejn jidħol handling hija wkoll fost l-aħjar fis-settur tagħha.